Kollox qed jindika illi id-deputat Laburista Rozien Kutajjar m'għandha l-ebda intenzjoni li tagħmel apoloġija pubblika u anqas tirritorna l-flus illi kisbet mill-impjieg ta' konsulenza mal-ITS impjieg ikkundannat mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali lura f'Novembru tal-2023. Dan wara illi minkejja d-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela ċoe illi seħbitu fuq l-istess distrett elettorali kellha tagħmel apoloġija biex tirritorna lura fih dan il-Labor, Abela kellu jċedi. Ftit tal-jimilu sar magħruf illi Robert Abela baxxa rasu quddiem il-pressjoni tal-klikka ta' Joseph Muscat b'Rosien Kutajjar titrionfa fuq il-mexxej tal-Labor. Iżda bosta qed jistaqsu x'inbidel biex Kutajjar daħlet lura mal-Partit Laburista. Diversi għadhom qed jistennew l-apoloġija pubblika, oħrajn jistaqsu għal min kienet tirreferi meta qalet ma' Jorgen Fenek illi kulħadd kien qiegħed jitħanżer. U jekk ħalsitx l-eluf ta' euro li rċeviet mill-impjieg kundannat mill-NAO impjieg ta' konsulenza mal-ITS meta Konrad Mizzi kien għadu Ministru tat-Turiżmu. B'rabta ma' dan kollu l-erba' filgħodu staqsejna lid-delegat speċjali tal-Labor Jason Mikallef jekk Rozien Kutajjar raddiċ lura dawn il-flus jew le għal dan ix-xogħol illi evidenza li wettqitu m'hemmx. Mikallef jistieden lil Net News jara sew x'qal l-Awditur Ġenerali. Kuntent ħafna li Rozien Kutajjar se terġa' żżid il-kontribut kbir tagħha mhux biss fil-Partit Laburista ma fil-Grupp Parlamentari. L-apoloġija pubblika mistessir jew il-flus jirġu ritornati jew xi ħaġa. Xi flus għandha tirritorna? Il-flus illi l-NAO sabet illi ħadet minn impjieg fantasma bażikament. Dak inti qed tgħidu. L-NAO qalitu. Dak inti qed tgħidu. Lura f'Novembru l-NAO kien ikkonkluda li l-ħtieġa għall-ingaġġ ta' Kutajjar fl-ITS ma nstabet fl-ebda sors. U illi dan kien impjieg fażull imħallas minn fondi pubbliċi. Ġi spjegat li minkejja li l-NAO talab kemm il-darba l-informazzjoni qatt ma nstab għaliex dan il-ġob kien meħtieġ. U lanqas ma nġibet għall-attenzjoni tal-Bord tal-Gvernaturi minkejja l-obbligu fil-liġi għall-involviment tiegħu f'materji bħal dawn. Fost il-ħafna dubji, ineżattezzi u skorrettezzi missjuba mill-NAO kien intqal ukoll li Kutajjar ma kellix l-arfin meħtieġ għal dan l-impjieg partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam ma' funzjonijiet ta' natura finanzjarja u legali. Ħaġa oħra li ġiet innotata kienet in-nuqqas assolut ta' evidenza ta' ħidma minn Kutajjar bħala konsulent illi ċertament jitfa' dubju fuq ix-xogħol illi sar. Bl-NAO jiddeskrivi l-ħidma ta' Rozien Kutajjar bħala waħda fqira illi taggrava tħassib dwar negliġenza. F'dak illi l-istess awditur kien iddeskriva bħala impjieg fażull imħallas minn flus il-poplu. Lura f'Novembru tas-sena l-oħra Kutajjar kienet baqgħet tisħaq illi l-awditur kellu żball u li hi għamlet ix-xogħol mitlub minnha. Imbilli ma kienx hemm evidenza ma jfissirx li x-xogħol ma sarx. Intant, Net News staqsaw ukoll il-Ministru Clayton Bartolo x'jaħseb dwar l-eks segretarju parlamentari Laburista u kif spiċċaw iddeċidew illi tirritorna. Bil-Ministru joħroġ u għal Kutajjar iżda ma kienx jaf iwieġeb jekk tax lura il-flus illi ammontaw għal madwar 19,000 euro f'konsulenzi. Ritornatom il-flus imma. Jiena nerġa' ngħidlek illi nibqgħu maqudin u naħdmu. Mhux hekk tistaqsik jekk irritornax il-flus jew le. Nibqgħu maqudin. L-NAO kien spjega li fl-2019 minn konsulenzi u pożizzjonijiet varji mal-Gvern Kutajjar kienet daħlet aktar minn 88,000 euro. Dan ifisser illi Rozien Kutajjar kienet fallit milli tiddikjara ftit aktar minn 14,000 euro.